Irrid nirringrazzjakom tal-istedina tagħkom biex naqsam ftit sibijiet magħkom dwar il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika. Nistqar magħkom li fil-waqt li għandna l-xiex inkunu kburin bid-deċiżjonijiet li ttieħdu matul is-snin u li waslu għal żieda fil-preżenza tan-nisa fatt ta' pożizzjonijiet fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet, iżda qatt fadal ħafna aktar x'isir. Il-kwistjoni tal-inugwaljanza għadha kwistjoni globali. U xtaqt naqsam magħkom ftit informazzjoni biex niddiskutu wkoll f'kuntest aktar wiesa'. Pereżempju, skont statistika pubblikata min-Nazzjonijiet Uniti is-sena li għaddiet, huma biss 22% tal-membri parlamentari fil-parlamenti nazzjonali li huma nisa madwar id-dinja. B'din ir-rata se jkun jeħtieġ 50 sena oħra biex neħu l-parità fid-dinja. Rapport ieħor ta' l-Organizzazzjoni Internazzjonali tax-Xogħol jgħid li nisa fid-dinja kisbu madwar 20% biss tal-pożizzjonijiet kollha fil-bordijiet maniġerjali. 20% biss. U dan mhux għal pajjiżi kollha fid-dinja. Imbagħad il-Forum Ekonomiku Dinji jirrapporta dwar il-Gender Pay Gap fis-sena 2015 fejn jurina li neħtieġu 81 sena biex in-nisa fid-dinja jiksbu l-parità fit-tħul finanzjarju tagħhom b'riżultat tal-parteċipazzjoni tagħhom fl-ekonomija. Il-kwistjoni tad-differenza fil-parteċipazzjoni ekonomika u d-differenza fil-pagi għall-istess kwalità ta' xogħol, bla dubju ta' xejn hija riflessjoni tad-diskriminazzjoni u tal-inugwaljanzi li għadhom jeżistu fis-suq tax-xogħol. Bla dubju wkoll daw il-fatti huma xhieda ta' preġudizzi strutturali u kulturali fis-soċjetajiet tagħna. Għalhekk iridu naħdmu ferm aktar biex xogħolna bħala nisa ma jistax jibqa' sottovalutat. Irridu nkomplu naħdmu biex semna fl-ekonomija u fis-soċjetà kollha kemm hi ikun valutat kif jixraq. Ir-riċerka qed turina li hemm kwistjoni oħra marbuta fejn huwa fatt li n-nisa jinqabdu ta' spiss f'ċikli ta' faqar u għalhekk jeħtieġ il-politiċi kemm tagħna kif ukoll fid-dinja ikunu sensibbli għal daw il-fatti. Meta n-nisa jinqabdu f'ċikli ta' faqar ħafna drabi jiġu esklużi minn proċessi importanti ta' parteċipazzjoni fejn jistgħu jikkontribwixxu bil-kbir direttament biex itejbu s-sitwazzjoni tagħhom. Jeħtieġ li nibqgħu determinati u kuraġġużi quddiem dawn l-isfidi. Jeħtieġ li kulħadd jgħin aħna minn aħna biex nindirizzaw dawn l-inġustizzi u l-abbużi li għadhom iħabtu wiċċhom magħhom ħafna nisa u bniet. Għalhekk inħeġġeġ lil kulħadd biex ma nifqux naħdmu għal bidliet meħtieġa fis-soċjetà. Jeħtieġ li kulħadd jifhem li l-ugwaljanza bejn is-sessi fis-setturi u l-oqsma kollha mhix xi xewqa kapriċċjuża iżda hija dritt fundamentali ta' kull persuna. L-ugwaljanza u l-inklużjoni għandhom ikunu l-pedament li fuq tinbena l-kultura tagħna. Huwa għalhekk li s-sitwazzjoni prekarja tar-rappreżentanza femminili fil-Parlament Malti għandha tkun tankwiet għalina lkoll. Hawnhekk inħeġġiġkom bħala Movement Nisa Partit Nazzjonalista biex taħdmu ħalli tinkoraġġixxu aktar nisa jidħlu fil-qasam politiku. Inħeġġiġkom tagħtuhom l-appoġġ biex nieħu l-milja tagħna bħala nisa Maltin fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Ejjew naħdmu aktar ħalli l-istrutturi fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet ma jibqgħu strutturi li jaqtaw qalb dawk in-nisa li jaspiraw li jkollhom familja. Għaldaqstant ejjew nżidu l-isforzi tagħna biex infehmu lil kulħadd biex il-Parlament tagħna fost istituzzjonijiet oħra isir family friendly. Jekk jirnexxilna nagħmlu dan, mhux biss nassiguraw rappreżentanza femminili xierqa fil-Parlament Malti, imma nkunu qed insaħħu l-preżenza tan-nisa kullimkien u wkoll ir-rwol tal-irġiel fil-familja. Nemmen bisħieħ li huwa biss billi nagħtu valur lill-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika, fl-ekonomija u fis-soċjetà li nistgħu niżviluppaw soċjetà b'saħħitha, b'komunitajiet aktar maqudin u armonjużi. Dawn il-ftit sibijiet tiegħi huma maħsuba biex ngħin fl-istimolu ta' aktar sieb għad-diskussjoni tagħkom fl-okkażjoni ta' din konferenza importanti. Għaldaqstant dan il-kuntest jeħtieġ nagħmlu dawn il-mistoqsijiet. Kif nistgħu nidentifikaw bl-aħjar mod l-opportunitajiet u l-ostakoli li qed iħabbtu wiċċhom magħhom in-nisa f'pajjiżna? Kif nistgħu nibnu networks ta' appoġġ li jaqdu lin-nisa u n-nies ta' kull ġeneru madwar l-aspirazzjoni u l-valuri komuni tagħhom? U finalment kif nistgħu nagħmlu aktar ħilitna biex neħilsu mill-irbit li jostakola l-ġid u l-well-being tal-komunitajiet tagħna, tal-familji tagħna u tagħna stess.
Fil-waqt li nixtieqilkom diskussjoni franka, nixtieq nħeġġiġkom biex tagħmlu l-ugwaljanza bħala priorità fil-ħidma tagħkom. Ħalli nassiguraw li Malta tagħna ikollha futur sostenibbli li jassigura rispett u dinjità lil kulħadd. Nawguralkom.